Riċerkaturi sabu sistema solari meqjusa bħala perfetta waqt riċerka li kienet tissira l-possibilità tal-eżistenza tal-aljeni f'sistemi solari oħrajn. Din is-sistema solari tinsab madwar 100 sena dawl il-bot minnha, ekwivalenti għal distanza li hija kważi 1000 triljun kilometru l-bot. Din is-sistema solari qed titqis bħala perfetta x'm'għandix pjaneti ta' daqsijiet differenti bħal dawk fis-sistema solari tagħna. Iżda għandha 6 pjaneti li bejn wieħed u ieħor huma kollha tal-istess daqs. Dan apparti li l-pjaneti li jinsabu fis-sistema li semmiet HD 110067 iduru fl-istess ħin, differenza dawk fis-sistema solari tagħna. Il-ħolqien tal-galassja tagħna l-Milky Way saret permezz ta' proċess meqjus bħala vjolenti jekk kif uħud mill-pjaneti meta kienu qed jinħolqu daħlu f'xulxin, b'riżultat li l-pjaneti Jupiter u Saturn huma ferm kbar meta kumparati ma' pjaneti oħra, inklużi d-Dinja. Iżda issa jidher li xjentisti sabu din is-sistema ta' pjaneti li hija ferm aktar perfetta mis-sistema tagħna u li nħolqot 12 biljun sena ilu. Il-fatt li dawn il-pjaneti għandhom daqs simili ta' xulxin se tagħmilha ħafna ħfef għax-xjentisti biex jifhmu kif inħolqu u jekk hemmx ħajja fuq pjaneti f'sistemi solari oħra. Domanda li ilha tberren f'moħħ l-esperti għal 20 ta' snin. Il-mistoqsija jekk hemmx ħajja aljena l barra mill-pjaneta tagħna.